Fil-jum iddedikat lil-lingwi Ewropej tnieda l-proġett SPA, Subject Proficiency Assessment. L-għan tal-proġett huwa li jsaħħaħ it-tagħlim tal-lingwi f'pajjiżna. B'dan il-programm l-istudenti tat-tielet sena fis-sekondarja u li jsibu diffikultà biex jitgħallmu lingwa ħajnataw iċ-ċans li jażlu li jimxu fuq dan il-programm alternattiv. Dan se jkun qed isir b'konsultazzjoni bejn l-għalliema, il-ġenituri u l-istudenti. Il-programm jikkonċentra fuq l-erba' ħiliet, kif spjegalna aktar dwar dan il-koordinatur tal-proġett Mario Paċ. Il-lingwa fejn qabel konna nagħtu l-iktar importanza lill-kitba, l-importanza ħadd inqasam fuq il-4 basic skills. Għal kull skill li tfal jgħaddu minnu ħajnataw mill-ewwel ċertifikat. L-SPA se jkollu 4 karti tal-eżami separati bl-assessjar isir f'Ġunju. Kull ħila bażika se jkollha 3 livelli, b'livell 3 jilħaq l-istess livell tas-sekk, magħruf b'mod popolari bħala low level. Bħalissa l-proġett pilota jiġi implementat f'żewġ skejjel sekondarji fuq il-lingwa Taljana. Mis-sena d-dieħla l-proġett se jkun estiż għal-lingwi l-oħra, jiġifieri l-Franċiż, Ġermaniż, Spanjol, Malti u Ingliż. L-għalliema kienu mħarġa biex jgħallmu skont il-ħtieġa tal-istudenti fuq livell individwali. L-għan ta' dan il-proġett hu li tiġi trattata l-problema fejn numru ta' studenti qegħdin itemmu l-iskejjel sekondarji mingħajr ma jiksbu l-ħiliet bażiċi f'lingwa. It-tnedija ta' dan il-proġett saret fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo li assista l-attività mtella f'dar l-Ewropa li tfakkar il-jum iddedikat lil-lingwi Ewropej.